ħajja waħda qalb in-nies. Niżlin issa lejn id-dwejra li għalkemm żortu kemm il-darba xorta jibqa' kurżitajiet li ma kontx nafhom. Ma Klera, għek qed naraw dal-qortin ta' Għajn Abdul. Dik hemm leġġenda li kien hemm qarbi kienu żammewh jisu prisoner u tafaħ x'imkien fejn ma setax jixrob, qabda ħafna ħaġġ, beda jħaffer u sapajn u bad beda jixrob u tant kemm bala f'daqqa li miet bil-tant kemm bala ilma f'daqqa. U nħolqod din Għajn Abdul. Hemmhekk. Hemmhekk, dik il-qortin ta' hemmhekk, eżatt, fejn l-erin. Vera interessanti, Kler, tara kontrast ta' ġeoloġija u biċċa franka. Di, per eżempju. Di franka, kollha franka. Bħala ġebla. U bat hemmhekk qawwi ta' fuq. Hawnhekk għandna pjanti li huma wkoll uniċi għall-Gżejjer Maltin fosthom il-ġiżi ta' Malta. U di twarret ġerment l-iktar bejn Frar u Marzu, ma tibda twarret diġà il-fjuri l-ela u di bdiet twarret. Ġiżi ta' Malta, kemm sabiħa? Di hekk toħroġ isa bi-stemm. Ta' Malta tħobb għax di il-ġiżi ta' Malta hija parti minn speċi li nikkultivaw il-ġiżi komuni. Però di hija razza endemika ta' Gżejjer Maltin. F'ċertu gżejjer tal-Mediterran għandhom il-sottospeċi tagħhom endemiċi, Pantelleri għandhom tagħhom li tixbaħ ħafna lil ta' Malta. Issa ta' Malta tħobb tagħmel dak il-zokk oħxon mbagħad tagħmel canopy. Mbagħad titla' sabiħa. U di dwejra u minna? Dik fawdex mifruxa naqra mhux ħażej, tipo anka ta' ċenċ rajnija, rajt xi ftit, u mifruxa ġiet ngħidu l-Western Perimeter u anka rajta sal-naħa ta' kważi wara l-qala rajt ftit minnha, ġifi fawdex mifruxa, però f'Malta mbagħad hija lokalizzata f'ġiex postijiet biss, Selmonu taħt ix-xemxija. Ġifi Malta mbagħad lokalizzata ħafna. Ma din speċi hija endemika għall-Gżejjer Maltin, partikolarment endemika għall-Gżira Tgħawdex, hija sempre viva Tgħawdex. Hija l-ħabta ta' Mejju mbagħad twarrad riħa ta' kari. Jekk ix-xomma għalkemm issa mhux qawwija bir-rieħu hekk. Waw minna tara minna dwejra. Eżatt, tara hawnhekk mhux ħażina u popolazzjoni ġmiela. Le, kooperazzjoni rrit narik pjant oħra li endemika l-Gżejjer. Ma nissa naraw it-tielet waħda li hija Żingland Tgħawdex. Dil-pjanta li hemm laħma u tinsab biss fil-Gżejjer Maltin. L-iktar Fgħawdex, però Malta hemm ġiex lokalitajiet li iżolati qegħdin hemmhekk. Imma Fgħawdex hija mifruxa. Eżatt. Iż-Żingland Tgħawdex. Fil-familja ta' tfief, fil-fatt il-fjura tixbaħ ħafna dik ta' tfief. Klera ħafna żoni ta' interess, għak fosthom hemmhekk għandna l-Wied il-Kbir, hawnhekk għandna l-Port u l-Ġebla tal-Ġeneral, u hemmhekk għandna l-Qawra u xi darba kellna t-Tieqa. Ukoll għandna wkoll dawk il-ġiex ġebliet żgħar Crocodile Rock u Bear Rock. Li titgħallem xi tkun qed tara intu tiskopri lokalitajiet Maltin u Għawċin tirriġeneralek l-entużjażmu. Issa lejn il-parti tal-wied li ma tantx tajt każ qabel. Jiġifieri dan il-maħelu? Dan il-maħelu dan li jinġabar mill-wied. U bil-biċċa waterfall għalhekk il-qattara u il-pont suppost is-sena kollha tinżamm bl-ilma. Ġi waħda minn dawk il-freshwater permanent freshwater rock pools. Klera kaw ġiex affarijiet interessanti, għandna daw is-siġar palissa blawera ngħidulhom is-siġar tal-Virgi. L-isbaħ li tarahom fis-sajf, drammatiċi kif huma blawera, però fis-sajf ikunu bil-wera u bil-fjuri vjola. Is-siġar tal-Virgi li hija iktar komuni f'Għawdex milli f'Malta. Ħaġa interessanti wkoll hawnhekk meta jkun hawn overflow kbira ta' ilma, l-ilma jingħaqad mal-Qawra, mal-Inland Sea.
Anka uħuta, ngħidu l-sallura, li titwilet fil-ma baħar, imma meta jkun hawn overflow kbira tinstab hawnhekk, ġi tidħol mill-baħar u titqabad hawnhekk. Ġifieri mbagħad tibqa' tgħix fil-maħel. Kapaċi taqleb għall-maħelu, s-sallura, il. Midwejra għaż-żona ta' fejn it-torri ta' Sopu li tasal għalih minn Nadur u San Blas. Kemmu sabiħ. Le, vera, hekk hawn pjanuri kbar u importanti. L-onet daw dil-erja hija natural fejn. Għax hawn diversi speċi ta' xari li huma pjuttost għal-Gżejjer Maltin huma restritti għal hawnhekk. Infatti hawn pjanta li hija dominanti hawn ngħidulha ċistu abjad. Però il-maġġoranza tal-popolazzjoni tinstab fuq dak il-qortin tal-Magun. Infatti Klera hawnhekk għandna wkoll xi ftit għerien. Taħtna, ġifieri mhux viżibbli hawnhekk għandna l-art tas-Sufarina. Ma tistax tasal għalih. Tista' ma mhux qed jidher minn hawn, le tista' tasal għalih, ma mhux qed kif mhux qed narawh minn hawn. Okay. Bad hemm mar ieħor żgħir hemmhekk bokka isu toqba kennija. Ija qed narah dan. Hawnhekk għandna barriera ta' Sopu, li xi darba kienet tintuża bħala barriera li tħaffef, però m'għadix. U mlewa kollha bil-ħamrija u infatti kif qed taraw ħawlu s-siġar u arbu xelli biex terġa' tiġi reġenerata. Hawnhekk għandna eżempju tajjeb ta' post fejn kienet jintuża b'mod konstruttiv u mbagħad kif la ma kienx hemm dak l-iskop iktar l-awtoritajiet iddeċidew li almenu jsir post ta' rekreazzjoni u post ta' riġenerazzjoni għall-ambjent ekoloġiku. Ara daw kemm ma sbieħ isu xi ħadd żabbarhom f'ballun daw hekk jikbru selva naturali, interessanti fatt li jikbru hekk biex kemm jista' jkun ma jaħkimhomx ir-riħ. Din hija l-ikbar speċi ta' tenewt fi Gżejjer Maltin, tenewt tas-siġra, tree spurge. La-valja arbuxer kbir. U dejjem ħadra għax sabiħ. Le, mhux dejjem ħadra, di sabiħ tat-tenewt, l-ispeċi tat-tenewt li dinamika ħafna, varjaw skont l-istaġun. Fis-sajf di tkun bla weraq xejn. Ġettejn, palissa ħadra, eventwalment fir-rebbieħ ħad tkun bil-fjuri sofor, u mbagħad kif joqrob is-sajf il-weraq jiħmaru, kważi bħal-ponzjetta, għalkemm di ponzjetta fix-xitwa di fis-sajf u mbagħad tiġi bla weraq. U mbagħad fil-ħarifa terġa' tkabbar il-weraq. Kif qed naraw hekk hawn dal-kannella isu ħażis, dak huma likieni, bil-Latin di tissejjaħ rokkella. Huma ishom swabar aqża griżi forma ta' pjanta. U dejjem hekk ishom nixfin jew ishom nixfin, dejjem jiġu iktar griżi meta jkunu friski ma mbagħad isiru kannella, ġi m'għandhomx dak l-aħdar pal-pjanti. L-importanti li m'għandhomx xemx dirett fuq. Żgur ġifieri din-naħa qatt ma jara xemx. Din-naħa qatt ma tara xemx diretta le. Ma hekk ħammorru għal-ramla ħamra, hija waħda mill-ikbar ramliet fil-Gżejjer Maltin, jekk mhux l-ikbar. Il-ramla huwa post ukoll importanti għall-ekoloġija għax hemm ċertu pjanti li jkbru biss fir-ramel u f'dil biċċa tal-Gżejjer Maltin. ċertu huma tip ta' pjanti li jridu ħafna drainage fl-eru, allura ir-ramel huwa il-perfect substrate. Ġifieri jkunu hemm biss. Jikbru biss fir-ramel, fl-aram tar-ramel. Għawek, kif qed tara r-ramel wiesa ħafna, l-wisa tal-ramel huwa kbir, però hemm back section fejn jikbru l-pjanti. Oġġament fejn għandek it-tumbati ngħidulhom l-aram tar-ramel, sand dunes bl-Ingliż. Eżatt, dik hija sand dune. U dak il-siġar li ħireġ dak huma siġar tal-bruka ta' Marisk. Dawk l-iktar siġar li jifilħu għal
għal-kosta li tant kemm jifilħu li mill-Iraq jistgħu jsarbu l-ilma mielaħ u jneħħu l-meħ mill-waraq. Ġifieri għandhom ir-reverse osmosis naturali tagħhom. Niftakar meta kont żgħira daw ifakruni wkoll. Konna mmorru Kemuna, il-bajja ta' Santa Marija. U x'vera għandha minnhom ukoll. Eżatt. U hekk pers li huwa wieta u hekk jiskula l-ilma. Ġifieri dak ukoll jiġi jilma ħelu u l-ilma ħelu jibgħat jiġi għall-baħar. Għall-baħar. Għada insorta dil-bajja għandha parti mwiet ukoll. Da tip ta' ramel oriġina minn ġabla s-safra. Infatti dik in-naħa misfel hemm il-boulders bil-ġabla s-safra mekxufa. Ħaġa interessanti wkoll xaġa fuq ħlejja hawn dak il-granċ li jissejjaħ ghost crab. Dak il-ghost, dak li jiġri ħafna ishom fatati daw il-granċijiet. U jataw biss? Jinstapaw u kien rekord ukoll San Blas minn għalija, ma l-iktar li jinstapaw hekk. U nħoloq però preċedent għax pess li dal-aħħar ftit nibdew bejtu l-fkieren. Dew jibżaw li dal-granċ jattakka l-bajt tal-fkieren. Però ma rawx evidenza ta' impatt dirett tal-granċ mal-fkieren, mal-friħ tal-fkieren. Però dal-aħħar ftit snin ġie recorded dal-granċ u mhumiex ċerti jekkux an introduction jew ġie naturali mill-baħar minn x'imkien ieħor. Importanti hu ħalli ngħidulhom li hawnhekk qegħdin naraw il-ħabel imdawwar ma' dawn il-sendju. L-aram tar-ramel. L-aram tar-ramel, eżatt, biex nipproteġu daw il-pjanti. Biex nipproteġu dal-ambjent għax hu vulnerabbli ħafna pers li huma speċifiċi għal dat tip ta' ambjent li huwa rari għal Gżejjer Maltin. Insar dal-barrier biex kemm jista' jkun ma nafġux fuqhom. X'qed naraw hawn? Ma naraw hekk hawn ġiex pjanti li huma rari għax hemm pjanti li huma komuni fis-sendjums jinsabu fil-blat ieħor pereżempju l-pankrazju. Dal-pankrazju bl-Ingliż issir daffodil jikber kemm fis-sendjums u kemm biċċiet ta' blat li huma ramlin u mhux restrit tar-ramla ħamra. Pero ġmielu għaw kifinu u jagħmel warda vera tfuħ. Pero hekk hawn pjanta li hija restritta sew fosthom it-tenewt tar-ramel, is-sandspurge. Għalkemm hawn biċċa tajba imma bħala waħda mis-sendjums plants huma hija rari ħafna. U dik tikber minn ġo ramel. Tikber ġo ramel. U mbagħad għandna pjant oħra li sissa fir-ramla ħamra biss tinstab fi Gżejjer Maltin li hija in-nefel tar-ramel. Li hija di. Issa di hawnhekk kif inhi dominanti, però fi Gżejjer Maltin qed tinstab ir-ramla ħamra biss. Kera hekk għandna pjant oħra li hija wkoll restritta għall-aram tar-ramel, hija x-xewk tar-ramel. Hija fil-familja tat-Tsunnarija. Ġifieri mhux minn dak ħafna mix-xewk, il-pjanti tax-xewk huma mill-familja tat-tfief. Però f'dal każ hija viċin il-familja ta' Tsunnarija, viċin il-familja tal-Bużbiż. U pjanta li tikber fir-ram. Issa kif hija temm jien qed nilmaħ, x'ina taf x'nagħmel. Dik ara. Meta nara xi biċċa tal-plastik jew xi ħaġa li m'għandhax taqsam xejn. Magħha hija li tajjeb li nneħħuha. Niġbor u nadda. Neħħuha. Għax jiena meta nkun qiegħda fuq ir-ramel hekk biex vera nħossni żort il-post, inkun irid nagħmel naqra ta' grounding ta' qajja ġo r-ramel. Kemm ħadd gost din l-opportunità għaliex l-arfin ta' Jeffrey huwa wieħed li anqalli sens ta' apprezzament għal dak li ta' spiss ma tajtx każ. Jeħtieġ nintebħu kemm huwa dan l-istess ambjent illi jirrifletti l-identità tagħna u li jeħtieġ nissalvagwardjaw.
The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Gozo, Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Ministeru għall-Għawdex, NMED, Heritage Malta u Neoderma. Żewġ tibliet, żewġ djar storiċi u n-nies li jgħixu fihom fil-programm tal-lum. Markis, imminti wkoll apparti d-dar, inti ġej mill-familja nobli illi għandha storja mhux biss marbuta ma' din id-dar. Jiena ġej minn familja Maltija li tiġi minn kulħadd.